Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoq sabiħ? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom? Taraw x'għandi fuq rasi jien. Tafu x'xejdula dik? Sħaba. U tafu x'inhi sħaba? Sħaba tkun isa borza kbira, mimlija ilma. U dak l-ilma. U meta sħaba tkun imtliet biżejjed, jibda jqallej l-art. U ngħidula xita. Imma allura dak l-ilma kif jiġi fl-isħab? Ħarejdilkom għana. Mela, ix-xemx meta titla fis-sema, tibda titfa' ħafna sħana u tibda ssaħħa l-ilma li jkun hemm fil-baħar. U dak l-ilma tant jisħon li jsir fwar. Bħad-duħan li jibda ħireġ minn xi bela kafè jew te. U dak il-fwar jibqa' tielet il fuq fis-sema. Jifforma sħaba. Wow, xi ġmielux tfal! Kemm sabiħa n-natura! Għaraftuh dak il-ħoss. Dak ngħidulu rat. Ir-rat huwa l-ħoss li tagħmel l-arja meta jagħmlu s-sajjetti. U mbagħad hemm il-beraq. Hemm huma. Il-beraq huwa d-dawl li tebteb fis-sema ta' meta jitfaqqa xi sajjetta. Hawn x'inhu ġej? Iva mela jien dejjem se ninqabad fix-xita jew ħaġġibni għasra? Kika u Tetu qed jippreparaw biex jagħmlu piknik sabiħ fl-għelieqi ta' madwar ir-razzett. Qed jippreparaw kollox. Għandhom kutra biex ipoġġu fuqha, għandhom xi ħobs, frott frisk u xi xorbu wkoll. U wara x'se jieħu Tetu ballun tal-baħar, xugaman u nuċċali tax-xemx. Kika u Tetu lesti biex ikollhom piknik mill-aqwa. Kollox lest biex jibdew jieħdu pjaċir fl-imkien. Hemm min ġej mill-bot. Ara, dawk Zizi u Meme. Zizi u Meme insertaw għaddejjin passiġġata fil-kampanja u lemħu lil Kika u Tetu. Zizi u Meme lebsin inċirata tax-xita, għandhom il-boots f'saqajhom u anke umbrella. Lesti f'każ li taqbad ix-xita. Tetu ġmielu jqabbes il-ballun fuq saqajh. Kemm qed jieħu gost! Il-laħwa l-ballun kif tar? F'daqqa waħda jqum ir-riħ, it-temp jinbidel f'daqqa u niżla x-xita. Kika u Tetu mhumiex ippreparati għax-xita, kollox qed jixxarbilhom. Imma Zizi u Meme ġew ippreparati. It-tnejn
Malajr jiftħu l-umbrellel tagħhom u jsejħu lil sħabhom biex jiġu jistkennu magħhom. Zizi qed tgħidilhom li fil-ħarifa rridu nkunu preparati għax it-temp jinbidel spiss. Importanti li magħna nġorru nċirata tax-xita u umbrella f'każ li tagħmel ix-xita. Tetu qed jgħidilhom li l-piknik tal-lum ma tantx kienet idea tajba u issa se jispiċċa jibqa' bil-ġuħ. Imma ma tarax li l-ħbib tagħna se jħallu lil Tetu bil-ġuħ. Flimkien erħewla lura lejn ir-razzett u hemm sabu lil baba isservihom torta sabiħa tal-qara ħamra u daqsxejn ħalib sħun. Wasal il-ħin għall-logħba żgħira. Ħanurikom żewġ stampi u tridu tgħiduli x'hemm differenti bejn l-istampa tal-lemin u dik tax-xelluk. Lesti? Ara tlaqna. L-ewwel set ta' stampi qed naraw li l-meme ippreparata f'każ li taqbad x-xita, libsa l-inċirata u għandha umbrella f'idejha wkoll. Aħsbuha ftit. Qed tinnutaw x'hemm differenti bejn waħda u l-oħra? Proset tassew. Fl-istampa tax-xelluk qed naraw li l-meme libsa nċirata safra, filwaqt li fl-istampa tal-lemin libsa nċirata vjola ċar. Tridu nagħmlu oħra? Hawn huma. Din id-darba qed naraw lil Tetu. X'hemm differenti bejn l-ewwel stampa u t-tieni stampa? Aħsbuha sew. M'hawnx bħalek. Fl-istampa tal-lemin Tetu libes boots tax-xita f'saqajh. Filwaqt li fl-istampa tax-xelluk m'għandux. Proset tassew. Xejn ma ngħidilkom tfal, qislu ġorru umbrella magħkom da żminijiet għax filli tkun ix-xemx u filli tagħmel xi ħalba xita u ġġibek għasra. Fil-ħarifa mhux biss it-temp li jinbidel, imma l-ġranet isru iqsar u l-jili itwal. Fis-sajf ix-xemx iddum fis-sema għal ħafna aktar ħin. Titla' kmieni u fil-għaxija tinżel fit-tard. Għalhekk il-ġranet tas-sajf huma itwal. Imma fil-ħarifa, ix-xemx tibda titla' naqra aktar tard u tinżel aktar kmieni. Kemm għandna bidliet hux tfal. Imma hemm jagħmlu l-istaġuni jagħtuna bidliet sbieħ biex inkunu nistgħu ngawdu kull parti tas-sena b'mod differenti. Issa, l-ġranet jibdew isiru iqsar u iqsar, ikollna aktar ħin biex inqattaw ġewwa fid-dar, naqra xi storja sabiħa u noqogħdu mgeżbrin b'xi kutra fuq is-sfan. Narakom tfal! Mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.